Illum il-miliet, għal madwar 200 uffiċjal li jaħdmu fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, illum hija ġurnata xogħol bħall-oħrajn. Ġejna hawnhekk inqattaw ofsenar magħhom u nifhmu l-ħidma li jagħmlu ta' kuljum propju f'jum il-miliet. Għalkemm ħafna jiċċelebraw jum il-miliet mal-familja, fuq ġewwa tal-ħabs tissok tal-ħajja tar-rutina. Fil-kamra fejn isiru żjarat mal-priġunieri nisa, il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Servizzi Korrettivi qabbel il-ħabs marħal żgħir li ma jieqaf qatt. Wara li l-esti l-ewwel ofsenar tax-xogħol imorru lura fid-division biex jieħdu l-lunch, u llum partikolarment nagħmluhom lunch aktar speċjali kemm għall-persuni ġewwa l-ħabs u kemm għall-istaff tagħna. Mbagħad jistrieħu ftit u jerġgħu joħorġu wara nofsinhar għax-xogħol bħalma jagħmlu kull jum bażikament. Ftit qabel il-ħin tal-ikla ta' nofsinhar sibna l-kċina tal-ħabs fl-aqwa tagħha. Bħutu laħam li kienu qed jitħejjew għas-700 priġunier fil-faċilità korrettiva u l-200 uffiċjal li kienu xogħol f'jum il-miliet. Li kelli joħroġ kollu minn hawnhekk li jom kollha. Qegħdin tliet uffiċjala u għandna madwar 14 il-inmate magħna hawnhekk. Nalbdejna mis-sitta ta' dalgħodu x'kanna anke l-croissants ukoll dalgħodu ġew bdejna bil-croissants bħala breakfast u issa nagħmlu il-main course. Ix-xogħol jibqa' dej ukoll fis-servizzi mediċi bi 13 l-infermiera u carers u tobba on-call f'jum il-miliet. Nibqgħu għaddejjin l-istess nieħdu d-dem, dressing changes, dalgħodu tiġa ħadna qassamna l-mediċini u anke l-mediċini tiġa qed jiġu preparati għall-ofsinhar u fil-għaxija. U nkunu lessi għal kull eventwalità li tista' tinqala bħal kull ġurnata oħra llum. U f'ġurnata bħal din, ir-riflessjoni u l-messaġġ spiritwali jibqgħu parti importanti mill-ħajja fil-ħabs, kif spjegalna Fader Ġetro Bajjada qabel qaddes il-quddisa tad-disa f'jum il-miliet li għaliha attendew diversi priġunieri nisa u rġiel. Jien illum hekk samt il-kelma magħhom fuq il-vulnerabilità. Aħna li ħafna drabi nażlu l-vjolenza biex ma nitilfux su frott il-biża li nażlu ħafna drabi li immorru b'aggressività. Hekk Ġesu jażel li jsir tarbija. U allura hekk Ġesu jażel l-imħabba mhux il-biża. Anke f'jum il-miliet, fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, ix-xogħol ma jiqafx. Bmiet ta' uffiċjali korrettivi u ħaddiema oħrajn li jibqgħu jaqdu dmirjietom biex jiżguraw is-sigurtà, il-kura u d-dinjità ta' kull min jirfes l-għadba tal-ħabs.